Il-minuta li konna t-lajn fuq l-stage qalbina kienet setiqa f'konna vera eċitati. Jiena minn hawn ixtieq ningrazzja għal din mara illi tatna familja oħra. Mara li hija suċċess waħda jiena u Dan jilġejna f'dat jimmexxu dan il-kor u huwa unur kbir għalina li nagħmlu parti minn din l-iskola u parti minn dan il-kor li ħal Golden Buzzer!